Jina Gabriella Stanjopiskopo, il-leader ta' Tarxien Lookstar Dancers fej aħna nikkompetu f'sezzjoni ċe li hija s-sezzjoni ta' tfal. Peress li dis-sena kienna nikkompetu b'mod differenti ħabba il-COVID-19, dis-sena hemm Festival Smart għamlet din l-esibizzjoni, bekk peress li aħna qed nikkompetu f'sezzjoni ċe kienna nagħmlu żewġ kostumi ta' tfal fuq manikin. Fil-fatt, it-tema tagħna dis-sena hija Queen of Hearts u Queen of Ice, fajna mat-tema ta' tfal, għax hekk huwa eligibbli li wieħed jagħmel fil-sezzjoni ċe. Fil-fatt hija t-tema minn Alice in Wonderland, fejn manikin minnhom li aħna qed naraw fuq warajna li huwa iktar fuq skala bl-aħmar hija l-Queen of Hearts, fej minn jaf it-tema ta' Alice in Wonderland kienet hija ngħidu hekk il-Queen il-ħażina. U minnaħa l-oħra Queen of Ice fuq edha skala iktar bajda fil-fatt huwa snow u l-crystals eċċetra u it-tieni manikin tagħna li qed nieħdu sehem f'din il-kompetizzjoni tal-kostumi. Bħala proċess jibda minn nistgħu ngħidu mill-Karnival ta' qabel. Fil-fatt aħna konna qed naħsbu għat-tema x'għan ħorġu fil-Karnival li jmiss eżin bħala kumpanija biex nikkompetu bis-swien u bil-kustum. Però pers nimbagħad kellna noħorġu b'din it-tip ta' eżibizzjoni, it-tip ta' kompetizzjoni differenti, ħallejna l-istess tema, fejn żammejna l-istess tema. U allura ħadna jisna dawk li ngħidu żewġ maskots minn dik it-tema. Once li aħna bejnietna nkunu qed naraw x'ħajsir u nkunu għażilna il-kostum tibda ssir ir-riċerka biex naraw il-kostum kif inhu, x'tip ta' kostumi kienu jiġu ntwerew fil- jagħni jgħidu hekk f'dal każ il-film, però mbagħad aħna mbagħad nibdew nadattaw għal karnival għal kostum karnivalesk jagħni jgħidu hekk. Però fl-istess ħin nżommu dik it-tradizzjoni tagħna bħala kostumi minn Tarxien fej aħna nibdew naraw isma kif ħan nibdew nalaboraw bħala drab x'ħan jintuża, x'tip ta' braids ħan jintużaw, x'tip ta' bizzilla, x'tip ta' fossos ħan kunu qed nużaw. Nibdew naraw kif il-headpiece ħad tmur taqbel mal-kostum, kif ukoll il-backpiece kif ħajkun qed jadatta mal-kostum. Di darba wkoll kellna nistgħu ngħidu hekk naqa' xi ħaġa differenza fejn aħna mhux qed narmaw it-tfal, imma qed jintlibes il-kostum fuq manikin, so qed jintrama manikin. So dik hija xi ħaġa wkoll differenti li kienet l-ewwel darba għalina li aħna qed nisibixxu dal-kostum fuq manikin u mhux fuq it-tfal li tagħmel differenza wkoll. Meta inti tara aħna l-imdorijin li nkunu kollha f'daqqa jiena eżempju bħala leader ta' tfal nkun għaddej b'rehearsals ma' tfal nkun nibdejt minn Settembru sal-Karnival. So minn hemmhekk it-tik daqqa ta' ħarta fej naf li kieku bħalissa qiegħda ma' tfal, kieku kuljum qed nara tfal, anke huma miss kieku qegħdin flimkien, anke fis-sitta ta' filgħaxija kif nibdew rehearsals ngħid kieku niżla rehearsals. Però minnaħa l-oħra stajna nisebixxu l-kostumi b'mod differenti. Li nemmen li din qatma saret li saret din l-esibizzjoni fej inti qed tarma fuq manikin tista' tellabora kif trid eċċetra. Għalkemm tajjeb li ngħidu wkoll fis-sezzjoni ta' tfal xorta ridna nżommu mal-wejt daqs li kieku qed nikkompetu fil-kompetizzjoni ta' sfin normali.